L-ewwel nirringrazzjawkom tal-li ġejtu hawnhekk għall-bidu ta' din il-ħolma. Din hija ħolma li kellna jiena u Sander ilna naħsbu biex xi darba nagħmluha u biċ-ċirkostanzi illi bħalissaw illi kulħadd ma jistax igawdi kif jixtiequ minħabba il-COVID, iddeċidejna li nippruvaw nagħmlu xi ħaġa biex dal-miliet xorta waħda l-iktar ħaġa importanti bis-sigurtà ikun hawn attività. Uħriġna b'The Malta Drive Through Christmas. Fejn da fis-sigurtà tal-karozza tiegħek mingħajr ma toħroġ mill-karozza inti tkun tista' tiġi hawnhekk il-Crafts Village f'dal post meravigliuż u tgawdi minn diversi affarijiet kollha għandhom x'jaqsmu għall-miliet. Nerġgħu nfakrukom mis-sigurtà tal-karozza tiegħek, ġifieri ma toħroġ mill-karozza. Id-direttur artistiku Sander ħajkun qed ifhemna wkoll l-istorja lejn wara din il-biċċa tax-xogħol. Fidejk Sander. Grazzi tal-kariga, vera ħosni onoratek. Ħaqek. Mela, kif beda jispjega Daniel, pratikament riġna b'istorja daqsxejn differenti mis-soltu. U li ħajġri tafu li Santa Claus Father Christmas kif ngħidu l-Maltin dejjem idur id-djar kollha li jeżistu jew tiqassam ir-regali. Mela minn wara daru l-elfs għamlu meeting, għamlu staff meeting u ddeċidew illi minn wara daru jistiednu lin-nies biex jiġu huma fil-villaġġ tan-North Pole tiegħu. U fil-verità hekk ħajġri din is-sena għaliex in-nies jistgħu jidħlu fuq din il-website li għandi hawnhekk tajjeb minn fejn jistgħu jaqtaw il-biljett tagħhom, la darba jaqtaw il-biljett jaslu hawnhekk. Ovvjament se nkunu qed inżommu mar-regoli kollha li jkunu ħirġin mill-Health Department, ġifieri jekk suppost ikun hemm 3 mitruħ fil-post se jkun hemm 3 mitruħ kif suppost. La darba wieħed jidħol hawn ġew imma tibda ħolma sħiħa li se jkollna diversi performers illi ta' min jgħid li bħalissa wkoll nies bħalna li ġej mill-qasam tat-teatru, li ġej mill-qasam tat-television, jinnaf bands, magicians, se jkollna minn kollha minn daw. Bħalissa huma kollha weqfin. Is-soltu l-miliet huwa l-iktar perjodu fejn aħna naqilgħu flus. Imma sfortunatament din is-sena mhux se jiġri hekk. Imma bil-attività tagħna ma niddejjaqx ngħid se nkunu qed nimpjegaw fuq minn 150 performer b'kollox fuq dil-medda ta' xahar li ħaddu għaddejja l-attività. La darba jihtlu għaw ġew ukoll in-nies se jkollhom iċ-ċans illi l-flus li jkunu ħarġu l-15 euro se jingħataw lura lilhom vouchers, jiġifieri jessaċ wara l-lejla tiġik b'xejn ukoll. U dal-vouchers ikunu jistgħu jissarfu fil-gabbani kollha li ħajkun hawnhekk, jiġifieri jekk huma xorb, ikel jistgħu jissarfu hemmhekk, se jkunu wkoll eżibituri se jitkellem fuqhom Elton ukoll illi ħajkunu qed jeżibixxu souvenirs u opri d'arti tagħhom. U apparti minn hekk imma kull rokna ta' dal-villaġġ se tiġi trasformata f'affarijiet differenti. Eżempju ħajkonna l-iskola tal-elves, ħajkonna il-fabrika tas-silġ, il-parti fej it-tfal minn ma joqgħodx bravu għandu fej tafu kif jgħidu tieħu l-faham jekk ma toqgħodx bravu, ħajkonna l-biċċa fej jistorjaw il-faham. Se jkollna wkoll pompa tal-petrol apposta li tikda l-magic powder li inti tista' terġa' tiġi lura fid-dinja, insomma jkun hemm ovvjament fl-aħħar net Santa Claus ukoll li ħajkun qed jilqa' in-nies. Se tkun attività varjata kif qed tisimgħu u minn hawn nixtieq nistieden l-Elton illi bis-saħħa tiegħu qegħdin hawnhekk għaliex kien hu l-ewwel persuna li għalna mela le għadna kif bnejna villaġġ sabiħ hekk ta' min isir l-ewwel North Pole li qatt kellna Malta hekk li tista' ssuqu. Allura nistiednu hawnhekk biex jgħid kemm tgħid ukoll. Thank you, Sander. Kif semma Sander, mhumiex żminijiet faċli, ovvjament la huma għal performers u laqqas għall-artiġjana li għandna taqali u barra minn taqali. Ovvjament il-fondazzjoni qiegħda tissapporti attività bħal din għax nafu li hija ta' ġid għal kulħadd. U allura ħankunu qed naħdmu jitfit mal-organizzaturi biex din l-attività tkun suċċess. Nafu li huwa żmien li il-familji Maltin ikunu maqudin fl-imkien u qed nofrulhom post li huwa taqali Crafts Village li ħajjiġi trasformat kif semma Sander fin-North Pole fejn ħajkun hawn ħafna attività għaddejja li żgur ħatoġob kemm il-kbar u kemm it-tfal ukoll. Da kollu jaqa' fil-viżjoni tal-fondazzjoni għaliex għax il-ħsieb u
il-ħseb aħħari tal-fondazzjoni u tal-villaġġ kollu kemm hu huwa li l-villaġġ ma jibqax biss attrazzjoni turistika imma post fejn il-familji Maltin jistgħu jiġu u jgħaddu numru ta' sigħat f'ambjent sabiħ u li jilqaħħom. Hija ta' sfortuna li l-ewwel darba li qed nillonċjaw dan il-proġett ħajkonna daqsxejn restrizzjonijiet. Ovvjament qed nimxu ma' restrizzjonijiet maħruġa mill-Dipartiment tas-Saħħa minħabba l-imxija tal-COVID-19. Nisperaw li attivitajiet bħal dawn jibqgħu għaddejjin u s-sena d-dieħla jkollna kalendarju mimli b'attivitajiet li minnhom ħajgawdu il-familji Maltin u t-turisti wkoll. Grazzi, Sander. Grazzi Eltin. Kulħadd qed isemmi importanti li nistħu l-punt tas-sigurtà. Dak ħajkun l-lan tagħna kemm għal dawk li qed jiġu hawnhekk u għan-nies kollha li ħajkunu qegħdin jaħdmu wkoll fil-bqaqa li Craftsville. Ġifieri importanti ħafna li nisqu dal-punt. Issa, Sander semmilkom l-istorja, immaġina wara li ġejt hawnhekk, rajt l-elfs kif joperaw, rajtu lil Santa Claus, kiltu xi ħaġa b'mod drive-thru tajjeb, xtrajtu xi ħaġa minn l-artiġani bravi li uħut minnhom hawnhekk u nirringrazzjahom b'mod drive-thru wkoll, għajdli jekk ikollok xi ftit tmur id-dar. U għalhekk wara illi tkun dort il-villaġġ kollu, tajjeb ngħidu li jew bej wieħed u ieħor kilometru ta' attrazzjonijiet, ħankunu qed nistidnukom biex tmorru ftit żgħira l bogħod f'taqa l-istess u taraw spettaklu dejjem għal darb'oħra minn ġol karozza tagħkom fejn hemmhekk ħadkunu, insomma, qasħa ngħidilkom jiena, ħadkunu qed taraw spettaklu jismu karaoke. Issa, normalment ir-Rodney Gawci illi qiegħed warajja ikun id-dama tal-Pento bil-Malti. Dis-sena kellu il-Forced Leaf, kellhom itulu bil-Force u oġobna nistidnu hawnhekk biex jitfa' dak il-ftit maġija li s-soltu jitfa' fuq il-park tal-Istitut Kattoliku. Rodney, fidejk. Nixtieq nirringrazzja lill-ħbib tiegħi Daniel u Sander illi l-ewwel stidnuni u afdawni b'dana l-ispettaklu li semmejnih karaoke. Mhux ser inkun waħdi, miegħi ser ikun hemm ukoll Tiziana, Kalleja, Lian Abela, Mario Kassar, Jay Anvil, kif ukoll Amber u aħna ħankunu 6 però il-pubbliku ser jarana 2-2. U dan huwa li għaliex qegħdin naħdmu f'dawn iż-żminijiet fejn mhumiex żminijiet normali kif nafu u bekk, allura ser naħdmu dejjem separati minn xulxin biex inkunu qegħdin dejjem insegwu ir-regolamenti kif ukoll inkunu nistgħu nagħmlu dan ix-show isir b'suċċess. In-nies ser ikunu mistednin biex mill-kumdità u s-sigurtà tal-karozzi tagħhom jidħlu sabiex jaraw dan l-ispettaklu, ser ikun hemm stage kbir armat ukoll, ser ikun spettaklu mibni fuq mużika, jiġifieri jkun hemm kant, element ovvjament ta' komiċità ukoll u bekk nistgħu ngħidu illi nkunu nistgħu nagħtu spettaklu għall-familja kollha. Nerġgħu nisħqu bħalma qal ukoll ta' qabli li s-sigurtà hija importanti immens u allura kulħadd ser jibqa' fil-kumdità u s-sigurtà tal-karozza tiegħu. Fl-aħħar mill-aħħar il-punt ta' kollox huwa li forsi inżommu kemm jista' jkun l-ispirtu tal-miliet ħaj u għalkemm din is-sena mhijiex bħal snin ta' qabel, xorta waħda il-familji ikollhom mod alternattiv kif jistgħu igawdu dawn iż-żminijiet ta' festi. Grazzi lilkom, grazzi Daniel, grazzi Sander. Xi ħaġa żgħira xtaqt inżid, ovvjament din l-idea tista' ssir idea kbira iktar ma jidħlu nies. Fil-fatt aħna tinfittxu kemm performers, ġifieri dawk li jaħsbu li jistgħu jikkontribwixxu għandhom idea ta' kif jistgħu jieħdu sehem, jistgħu jikkuntattjawna tajjeb. Apparti hekk ukoll anke jekk hemm barra hemm xi ħadd li jixtieq jissapportjana b'mod finanzjarjament aħna wkoll niftħu l-idej u nkalbu f'dak il-każ, all right? Bej wieħed u ieħor għadnilkom kollox infakrukom fid-dati mill-11 ta' Diċembru u jibqgħu sejrin sa 3 ta' Jannar. Mill-11 ta' Diċembru sa 3 ta' Jannar kif qalilkom Sander, il-prezz ħad iħduh lura kollu vouchers u l-atmosfera ħad tkun xi ħaġa ta' barra minn hawn. Issa nistieden bis-social distancing biex anke taraw daqsxejn xi affarijiet li ħajkunu eżibiti, xi affarijiet li ħajkunu għallikel u ħafna oħrajn affarijiet oħrajn, però qabel biex xieraq illi nurukom tkun ftit toma tal-atmosfera illi ħajkolna hawnhekk fil-Crafts Village. Grazzi tal-li ġejtu u nsellmulkom.
Grazzi.